Fil-qilla tas-sajf bosta pajjiżi jissiltu man-nirien li jitkebsu fis-selvaġġ. Fis-snin li għaddew, id-dinja rat quddiem għajnejha sitwazzjonijiet katastrofiċi li waslu għal telf kbir ta' flora u fawna fosthom in-nirien fis-snin riċenti li jagħmlu ħerba sħiħa fi-Stati Amerikani kif ukoll ġewwa l-Awstralja. Fi gżiritna l-awtoritajiet ukoll qed jaffaċċjaw dan il-fenomenu attribwit għan-nuqqas ta' xita u l-effetti tat-tibdil fil-klima b'aktar minn 500 inċident ta' din in-natura irrapportat kull sena. Alexander Borġgalja, iċ-Chief Scientific Officer ta' Ambjent Malta, spjega ma' TVM News kif l-imkien ma' CPD u l-ERA qiegħda tinstalla tabelli tal-informazzjoni f'żoni ewlenin fil-kampanja sabiex il-pubbliku jkun konxju ta' x'għandu jagħmel f'każ ta' nirien li jitkebbes fil-kampanja. Bdejna ninstallaw numru ta' information boards ġewwa l-Buskett, hemm żewġ tipi ta' boards. Hemm boards li qed jagħtu informazzjoni lin-nies x'għandhom jagħmlu ġewwa l-Buskett jekk jiltaqgħu ma' nar. Fil-fatt f'dawn il-boards għandek QR code, dak li jkun jista' jaqbad bil-mobile u jieħdek ġo video animat fejn f'dal video ovvjament jispjegalek isma' jekk inti taġi l-Buskett, jekk tagħmel piknik, li m'għandekx eżempju tqabbad nirien, li tħalli nadif, eċetera. Jispjegalek jekk tiltaqa' ma' nar għandna wkoll numru ta' markers li dawn għandhom 4 faċċati u 4 kolori differenti u jekk inti ġo post ġew l-Buskett fejn m'għandekx punt ta' referenza, m'għandekx razzett li tista' tgħid tisma' jien ġiġi ta' razzett, eċetera. Iċċempel is-CPD fuq il-112 tgħidilhom lim kulur tal-marker in-nar qiegħed in-naħa tiegħu, tgħidilhom il-kod tal-marker u bekk is-CPD jkollhom idea ta' fejn qiegħed dan in-nirien. Dan ovvjament jaf innaqqas b'xi 10 minuti sakemm is-CPD jiġi ġewwa l-Buskett u ovvjament nifrankaw li jkollna traġedja fejn minn nar żgħir jispiċċa nar kbir u ovvjament jagħmel problemi kbar ġewwa dal-post. Kompla jispjega li Ambjent Malta tinsab impenjata b'restawr u titjib kontinwu tal-infrastruttura eżistenti fi spazji varji fosthom il-Buskett. F'dan l-isfond semma wkoll li reċentament ġew restawrati l-ġibjuni ta' Winja Court bid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili jinstalla apparat attivi tan-nar ġewwa l-Masġar tal-Buskett.